Id-direzzjoni hi illi qed nistennew l-istudji. Kien dan il-mod li bih wieġeb is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul għad-domandi persistenti li tisiru dwar l-urġenza li pajjiżna imur għal sistema ta' trasport tal-massa, sistema li intesit kompletament fil-budget li preżenta l-Gvern. Waqt il-programm NetLive, Andy Ellul prova jtaffi ftit mill-ħsara kbira li saret bil-pożizzjonijiet opposti li ħadu l-Prim Ministru u l-Ministru tal-Finanzi, tant illi Andy Ellul iddikjara li Clyde Caruana tkellem b'mod responsabbli biex imbagħad ftit wara stqarr illi għadhom qed jistennew l-istudji dwar it-trasport tal-massa meta lanqas dan il-punt ma semma fil-budget. Da qed nitkellmu fuq proġett illi mhux se jolqot lilna, ħajolqot il-ġenerazzjoni futura. Il-Ministru tal-Finanzi qed jisprimi xettiċiżmu qed jgħid we will be royally screwed jekk imorru għal dis-sistema. Qed ikun kien għadu ma ħareġ it-tieni studju. Qed ikun Le, kien ħareġ 100% it-tieni studju ta' 2.8 billion qed tgħid. Qed ikun responsabbli u hekk għandu jkun Ministru tal-Finanzi. Ma jekk min jieħoħsib il-flus tal-pajjiż qed jgħid isma' qogħdu attenti ma nagħmlux froġa biha din. Kif jista' jkun il-Prim Ministru sejjer lejn direzzjoni u l-Ministru tal-Finanzi sejjer direzzjoni oħra? Id-direzzjoni qed nistennew l-istudji. Fl-istess programm fuq Net Television, id-deputat Derin Karabott insista li l-budget tal-2026 ma ndirizzax il-kriżi ta' traffiku. Ejja nwarbu l-element partiġan. Dan il-budget temmen bidek fuq qalbek li t-traffiku se nsolvuh jew beda jindirizza li jiena mill-ewwel ta' Jannar issa sewwa bl-implementazzjoni ta' dan il-budget. Li ser nibda nasal qabel minn post A għal post B indirizzaħ b'xi modda? Le. Dak u li qed ngħidu mela semmi li miżura waħda. Semmi li miżura waħda. Kif tangibilment li ser iwassalni qabel minn post A għal B. Derin Karabott wera wkoll kif il-Gvern m'għandu ebda studju dwar l-ammont ta' ħaddiema barranin li se jiżdiedu fit-3 snin li ġejjin. Għadni qed nistanna l-popolazzjoni, s'issa dum qalinniex, is-sena d-dieħla, s-sena ta' wara u s-sena ta' wara kemm ħadkun. Intet li forecast, x'forecastuna li qed tgħid? Żgur għax ma għamiltuhx intom. Le, Labour Migration Policy. Mhux ovvja, għamlitu l-forecast, mhux ovvja tistaqsix. Inti segretarju parlamentari għall-MCSD qed tistaqsix forecastu naqbel miegħek x'forecastu għax ma sar. Naqblu. Waqt il-programm Andy Ellul ma wieġeb xejn dwar il-kritika li saret minn uffiċjal tal-Aqda Nisa Laburisti rigward il-prezzijiet tal-proprjetà meta din it-tfajla staqsit pubblikament fejn se rabbuha l-familja fil-kaxxi tas-Sulfarini dan b'referenza għall-appartamenti tal-lum il-ġurnata u l-fatt il ħafna qed isibuha diffiċli immens sabiex jixtru post tagħhom.